In-negozji f'pajjiżna b'aktar minn 10 impjegati li jagħmlu użu mill-intelligenza artifiċjali tilgħu 13.2% is-sena li għaddiet, li jfisser li qed ħabtuha sew ma' dawk fl-aktar stati avvanzati fl-Unjoni Ewropea f'dan ir-rigward. Ir-rata wkoll rat titjib qawwi fl-aħħar snin grazzi għall-investimenti diretti barranin u inċentivi offruti mill-Gvern Malti permezz tal-Malta Enterprise fost l-oħrajn. Fil-fatt fl-aħħar sentejn biss ġiet irreġistrata żieda ta' 3% fin-negozji f'pajjiżna li qed jużaw l-AI fl-operat tagħhom. Il-livell nazzjonali tas-sena li għaddiet ipoġġi lil Malta fis-sitt l-aħjar pożizzjoni mis-27 stat fl-Unjoni Ewropea u brata li iżjed minn 5% fuq il-medja Ewropea ta' 8%. L-istatistika pubblikata mill-Eurostat riċentament tirreferi għal sistemi li n-negozji jużaw biex jilħu miri partikolari fil-produzzjoni tagħhom bl-użu ta' teknoloġiji bħal text mining, computer vision, speech recognition, natural language generation u machine learning fost l-oħrajn. L-aktar pajjiżi b'negozju li jużaw l-AI kienu Danimarka b'aktar minn 15%, segwita mill-Finlandja u l-Lussemburgu. Bil-Belġju u l-Olanda jkunu żewġ pajjiżi biss oħrajn qabel Malta. L-inqas pajjiżi li reġistraw l-użu tal-AI fin-negozji tagħhom kienu Rumanija b'1.5, waqt li l-Bulgarija, il-Polonja u l-Ungerija b'inqas minn 4%.